Jien kont nippretendi li f'ċirkustanza straordinarja bħalma kellna, iż-żewġ naħat ipoġġu madwar mejda qabel is-seduta u niftehmu x'ser jiġri. Pereżempju, ngħidu ara, din hija każ straordinarju, ejja nagħmlu dibattitu, jitkellem il-Prim Ministru, jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni u nifqu hemm. Eżempju. Imma jkun hemm ftehim. Mhux jitkellem biss il-Prim Ministru għames qarja Prim Ministru u mbagħad domandi biss. Kontu l-estim tilqu ftehim. Id-domandi. Mela le għaliex le ma tiħaqx ftehim. Kien dan laqan id-deputat Speaker David Andrews waqt dibattitu li kellu mal-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Naomi Kakija fil-programm id-dibattitu immexxi minn Manuel Mikallef meta kienu qed jiddiskutu l-etika parlamentari. Huma kienu qed jitkellmu dwar dak li seħ fil-Parlament Malti fl-aħħar jiem meta l-Oppożizzjoni talbet biex il-Kamra tad-Deputati tiddiskuti s-serqa ta' 226 kilogramma mill-iktar post sikur f'pajjiżna, xi ħaġa li l-membri tal-Gvern irrifjutaw li jsir. David Andrews qal li jeħtieġ li tola l-kwalità tal-Kamra tad-Deputati u dan jista' jsir permezz ta' tibdil sempliċi. Biex jitneħħew għandu jkun hemm iż-żewġ terzi tal-Kamra. U qed ngħidan ħalli l-ebda persuna li jkun f'dik is-siġġu tal-Speaker f'dak il-ħin ma jibda jaħseb imma jekk nagħmel id-deċiżjoni dawk ħajħdu għalihom jew l-oħra jieħu d-deċiżjoni li hija ġusta mingħajr biża' li jitneħħa minn postu. U hemmhekk nagħmlu qabża oħra ta' kwalità. Nhar it-tlieta fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-Prim Ministru qed jibqa' jappoġġja lil Byron Camilleri iżda jinsab siket dwar il-226 kilogramma droga li tinsab fis-soċjetà wara li kienet misruqa mill-Forzi Armati ta' Malta.